Biex toħloq, trid timmaġina. L-immaġinazzjoni twaslek kull imkien. Li dak li huwa impossibbli tagħmlu possibbli. F'sena ta' pandemija, l-industrija tal-films baqgħet saħħet. F'Settembru biss bdew jinħadmu f'Malta 7 produzzjonijiet internazzjonali, rekord f'xahar wieħed. Kollox jibda minn idea. Idea li b'dedikazzjoni u determinazzjoni ssir realtà. Il-koll għandna l-ħolm tagħna. Emmen fik innifsek. Għax aħna l-koll flimkien is-suċċess tal-industrija tagħna.